F'dawn l-aħħar ġimgħat il-Bank of Valletta għalaq numru ta' kontijiet li huma denominati bid-dollaru Amerikan. Il-Journal Times of Malta jirrapporta li din l-attività qed issir fl-isfond ta' pressjoni li qed iżżid fuq is-settur bankarju u finanzjarju ta' pajjiżna minħabba r-riskju li reputazzjoni ta' Malta wara nuqqasijiet ta' monitoraġġ u azzjoni f'każi ta' ħasil ta' flus u fondi li ġejjin minn kriminalità organizzata. Klijenti li għandhom kontijiet denominati bid-dollaru Amerikan kienu informati mill-bank li minħabba reviżjoni ta' policies interni, il-bank m'għadux f'pożizzjoni li proċessa tranzazzjonijiet mill-kontijiet bid-dollaru Amerikan. Il-bank avżaw wkoll li se jkompli jipproċessa tranzazzjonijiet b'muniti oħrajn iżda l-kontijiet bid-dollaru ingħalqu b'effett immedjat. Sorsi li tkellmu mal-Journal Times of Malta qalu li dan l-eżerċizzju jista' jfisser ukoll li l-bank għandu diffikultà biex jisib dawk li jsejħu correspondent banks għad-dollaru Amerikan. L-istess sorsi qalu li s-settur bankarju Malti ilu fir-rejdar għal numru ta' snin u fil-waqt li l-awtoritajiet jibqgħu jgħidu li Malta hija ġurisdizzjoni soda, ħafna pajjiżi mhux qed jaqblu ma' dan. Dan l-aħħar żvilupp jasal ftit jiem biss wara il-kap eżekuttiv tal-HSBC b'Malta wissa dwar il-problemi fir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Dan minn barra l-Country Report tal-Kummissjoni Ewropea u r-rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali li kienu pubblikati aktar kmieni din il-ġimgħa li fihom twissijiet serji. Times of Malta fakkar ukoll is-sena li għaddiet id-Deutsche Bank waqqaf ħesrem is-servizz ta' Correspondent Bank fid-dollaru Amerikan mal-Bank of Valletta mingħajr ma ta' raġuni. Sa dan it-tant fi stqarrija b'reazzjoni l-Bank of Valletta qal li l-kontijiet li qed jingħalqu huma ta' klijenti li huma meqjusa bħala riskjużi, dan bħala parti minn programm mifrux fuq diversi snin ta' tneħħija ta' riski. Il-banki jibqa' joffri kontijiet bid-dollaru Amerikan, ittemm l-istqarrija.